Inħossni turist f'pajjiżi, hekk iddeskriva lilu nnifsu l-btala ta' tliet ġimgħat tiegħu f'Malta Anthony Spiteri, Malti mwieled bħall-kirkop li ilu jgħix l-Awstralja għal dawn l-aħħar 12-il sena. Iltqajna miegħu fid-dar tal-ġenituri tiegħu fejn qalilna kemm jinsab mistaġeb bil-bidliet pożittivi li ra f'pajjiżna. L-aktar li impressjonawh kienu l-Birgu u l-Belt Valletta. Għalija ndafaw kif għamlu l-Forti Sant'Angelo teżor. Kif tlajt il-barakka tal-Belt u rajt Fort Sant'Angelo għaset l-istrejna u x'għamlu għaw. Impressjonawh ukoll il-faċilitajiet li wieħed isib f'dawn il-lokalitajiet bħal-lift tal-barakka ta' fuq u d-dajsa li bija taqsam mill-belt lejn in-naħa t'isfel ta' Malta. Innota wkoll ir-restaurants mifruxa madwar Malta u Għawdex u li kelbnin li dawn joffru bis-servizz rik tagħhom. Jien naħseb li t-turist huwa moqdi tajjeb hawn u il-facilities li għandu llum compare ta' 12-15 sena ilu huwa enormi. Anthony qalilna li kien ilu snin jisma' tgergir fuq is-servizz ta' trasport pubbliku fi żmien li kienet għadha topera l-Arriva. Għaldastant iddeċieda li jikri karozza. Madankollu l-ewwel ġurnata f'pajjiżna uża tal-linja, tela darba u biddel il-ħsieb. Punctuality ta' time tajba ħafna, air condition ġa karozza u l-ammont ta' buses li għaw. Ġifieri qabel kont mur fuq stage kont tistenna 15-20 minutes. Illum tmur fuq stage dik l-esperjenza li għandi din l-aħħar ġimgħa 10 minutes you have the bus. Innota wkoll li żdiedet l-aċċessibilità hawnhekk irrefera rotot diretti mill-ajruport li jeħduk iċ-Ċirkewwa, Buġibba, San Ġiljan u Birżebbuġa fost l-oħrajn. Iddeskriva l-bidla fit-trasport pubbliku bħala kambjament enormi, speċjalment tal-pajjiż żgħir bħal tagħna, u hawnhekk irrimarka s-servizz eċċellenti tal-hop-on hop-off buses. Kif inqasma fejn jiddropjawk u l-waiting, pereżempju, anke drivers huma jgħinuk ħafna ġifieri u jfehmuk u bil-leaflets x'għandek tagħmel. Jien naħseb illi sar ħafna, fil-fema tiegħi sar ħafna improvement. Filwaqt li stqar li ħassu turist f'pajjiżu jgħid li jerġa' jiġi żgur għaliex sabiħa kemm sabiħa l-Awstralja bħal Malta mhux se jsib qatt. Enormi. L-istorja ta' Malta hija kbira u meta titlefha, meta titlaq, issir iktar patriot u mbagħad tibda tapprezza xi tlift. Imma u nerġa' niġi għax għakesset għandi l-familja u hekk u anke l-tifel rrid nurih li qatt ma jinsa minn fejn ġie.